Inselmilkom u nilqakom għall-ikla tajba u l-lum anki ftit żgħir reċitat kif tafu lna naraw il-promozzjonijiet għada il-Junior Eurovision Song Contest li propju il-preparamenti qegħdin jiġu imħejjija biex isir ġewwa Malta għada wara l-offsinar il-Junior Eurovision Song Contest u miegħi b'unur għandi l-rappreżentanta l-ambaxxatriċi għal Malta lil Kristina Magrin. Kif inti? Alright, grazzi. Eċitata, ħabba għada jew eċitata? Ngħidlek il-verità meta rajta anki bdejt neċita naqra ruħin segwejt ftit żgħira minn rehearsals u hekk isek issa tibda tidħol f'dik l-atmosfera inti ilek li dħalt fiha ovvjament bil-preparamenti imma għandek kanzunetta tajba l-vuċi tiegħek m'għandix għalfejn ngħidlek spettakolari u m'għandix dubju li ħalli tagħti wirja vera tajba. Thank you. Jiena tal-ispettaturi għattilhom li ħalli kolli l-ikla tajba miegħek illum u l-mistoqsija li saqsew kien hemm ħafna li baqgħu mistaġbin meta għadnilhom li inti tkanta b'12 lingwa differenti. ċinu ma daw il-lingwi 12? Mela. Il-Malti. Il-Malti, l-Ingliż, it-Taljan, il-Franċiż, l-Ispanjol, il-Bulgaru, l-Ukrajin, l-Ispanjol. Il-Bulgaru, l-Ukrajin, Armen, Sloven, Serb u Maċedonu u Albaniż. Jena bil-Malti, bil-Ingliż, bil-Franċiż. Spanjol u ftit Taljan jimma il-komplament. Għandi xorti ġifieri niftijem b'daw kaħseb u għala. U kif tallimtom daw il-lingwi? Għaxi minn dukan zeri dejjem kont inħobb nara l-Eurovision u l-Junior Eurovision. U iżni dejjem staġib ta' xumbat kont rajt il-kanzunetta Sus 2012. U għġbitni ħafna l-kanzunetta. Bil-lingwa tradizjonali ta' Iva, u mbagħad xtaqt nitgħallimha u iżjed ma smajt iżjed bdejt nitgħallem id-diction u l-klim tagħha. Mbagħad wara li bdejt nieħdu professjonali qed speċjal nistana mal-Albaniż għax ma nippruvax nagħmel lingwi oħra. Mbagħad isni komplejt għaddejhom minnhom. U għada x'għandna nistennew minn parachute u minn għandek hekk x'għandna nistennew tista' tina ħin żgħira. Mhux ħantik ħafna. Le, ħallikunu bil-kurzita mela. Xi ħaġa żgħirek. Ħajkun hemm koreografija sabiħa ħafna. All right. Bla dubju esperjenza tal-ġen. Ħajkun hemm show sabiħ imma ġifieri nistennew u għada u naraw daqsxejn biex ser tirrappreżenta l-kanzunetta ta' Parachute u Malta, ovvjament m'għandix dubju li ħalli tagħti wirja eċċellenti. Din hija forma ta' logħba l-ikla tajba, ġifieri għandi l-menju hawnhekk tal-Aroma għandek sitt platti x'tażel ħalli issa wara l-istress kollu tal-festival tkun tista' ukoll tiekol il-platti li tażel u ma' kull platt hemm mistoqsija dwar Malta abbinata. Nibdew? Okay. L-ewwel platt se tażel. Ejja, xi tħobb tiekol, Kristina? Ħafna affarijiet. Għax ibda jażel xi ħaġa minn hawn. Chicken Caesar. Mela, chicken Caesar l fetta kważi kulħadd jażlu. Mela, semmi li għaddis Malti illi għandna faċli. Għaddis Malti. San George Preka. San George Preka sal-għaddis fit-3 ta' Ġunju tal-2007. Tajjeb, mela wieħed iċ-chicken Caesar ġewwa. X'se tażel iktar ejja? X'se tiekol iktar? Spaghetti Bolognese. Spaghetti Bolognese, all right. U l-mistoqsija binata ma l-spaghetti Bolognese hija kompli dan il-qawl Malti. Tieħu bla ma trott, is-swar trott jew is-swar tħott. Tieħu bla ma trott, is-swar trott jew is-swar tħott. Trott. Tot. Tajjeb. Mela, tieħu bla ma trott is-swar tħott. U daw b'dik la tajbet nitalmu jew affarijiet dwar Malta, jew affarijiet bil-Malti, jiġifieri tajjeb ħafna. Tajjeb, it-tielet platt. X'se tażel? Tortelloni pollo. Tortelloni pollo. U ma' tortelloni pollo hemm xi ħaġa kombinazzjoni għandha x'taqsam mal-qasam tiegħek għaliex hemm mistoqsija dwar kanzunetta Maltija, mela milli silta, milli kanzunetta Maltija hija meħuda din is-silta. All right. Issa fidlan moħbija fis-skur tal-lejl. Ħsiebi bisfik u f'dik il-weda fajnejk. Moħħi jistejqer kull x'ħin narak, inx mara ferħ modija wart u żar. Sal-aħħar.
Sal-aħħar ta' Fabrizio Faniello. Fil-fatt naħseb waħda mill-iktar kanzunetti Maltin klassiċi illi kulħadd jaf. Tħobb inti tkanta bil-Malti? Iva. Tħobb tkanta? Ija. Jodobni ġifieri. Jien isni peress li dejjem mor tal daw il-Balkan languages u hekk. U bad xtaqt nipprova l-Malti u ikkaverjajt kemm sabiħ ta' Semi Bartolo. U rajt kemm ġifieri jien kif rajta jiena xejqitli allura. Ħassejtek komda tkanta bil-Malti u kandu. Għamli lingwa tiegħi. Platt ieħor se tagħżel. X'se tagħżel? Barbecue ribs. Barbecue ribs, all right. Mela. Mela, mhux faċli talma l-barbecue ribs il-mistoqsija. Xi tfisser il-kelma Maltija gawxu? Għati ċans. Għax mhux faċli, għalli. Ħallintik option. Tajjeb, mela. Gawxu mela, jew tfisser jew sufana. Jew labra tal-inxir, jew siġġu. Mela, jew sufan, jew labra tal-inxir, jew siġġu. Naħseb labra tal-inxir. Tajjeb. Gawxu fil-fatt fisser labra tal-inxir. Dik kienu jużawa qabel hija kelma li ma dix tintuża daqshekk illum imma hija kelma Maltija, issa tista' tibda tgħidilha l-mami. Għandek gawxu mal-ħabel tal-ħwejjeġ ma tista' tibda tuża tgħidlek x'inti tgħid. Mela, flatt ieħor. Mela. X'se tieħu? Fresh fillet of salmon. Fresh fillet. Considering, meta niftaħ il-leta tiegħek, vera taf tażel ikel. Vera taf tażel, ħafna. Għax l-affarijiet li għażilt kollek, fresh fillet of salmon, tortelloni, mela. Il-mistoqsija abbinata ma' salamun li huwa healthy ħafna fil-verità. Għaret, ħaġa moħġaġa. Waħda, imma isma' ħażet, mela waħda tiswa 100 u xejn jiswa 200. Rajta di. Kelma. Tajjeb, tajta mal-ewwel. Jiena se daħħal iktar ma taqtaħħa kelma. Tajjeb ħafna. Issa għandi kurżita żgħira jiena, kurżita żgħira. Għada, qabel ma titla tkanta. Tikol xi ħaġa jew toqgħod tippreferi ma tikolx jew tikol ħafna qabel, jew tħalli mbagħad tikol wara, kif taħdem? Jien nippreferi sal-ġimgħa qabel. Nikol mostly eżempju ħass. Ġimgħa qabel inti toqgħod attenta x'tiekol. Naqri inqas kalsjum, inqas eżempju butirijiet. Alright. Għax insiba iżjed, aħna jkun iżjed clear. Alright, tajjeb, minħabba l-vuċi. Alright. U dakinhar ġifieri għada l-ħadd. X'tiekol tikol breakfast biss, tikol wara l-offsinar, kif tqassam għal ħer? Nieħu eżempju nofsija qabel nieħu banana. Alright. Fil-ħodu ma nikol xaħġa plain, nofsinar xaħġa plain, u bat nieħu banana qabel inkanta, u bat wara l-inkanta namel festa. Wara li tkanta mbagħad tiekol dak kollu li kollha ħabtit tajjeb. Mela, ovvjament irrispondejt il-mistoqsijiet kollha mor tajjeb ħafna. Jien minn qalbi nixtieq nawguralek għal għada nixtieq nirringrazzja wkoll lill-Aroma Restaurant tal-ikla tajba. Nixtieq nirringrazzja lilek tax-xogħol kollu lid-delegazzjoni kollha tal-PBS u li naf li ħadmu ħafna għal dan il-festival u ta' onur kbir. Rina l-bib tiegħi barranin kollha ngħidulhom biex jisegwu l-Junior Eurovision huwa ta' onur illi Malta pajjiż daqshekk żgħir intellaw avveniment daqshekk kbir. Nixtieq nawgura lilek, nixtieq nawgura lit-tim kollu għadha bla dubju ħalli nkunu qegħdin hemmhekk aħna fuq is-sufan biex insegwu dan il-festival. Jien ukoll nixtieq nirringrazzja lil ovvjament lit-tim tal-PBS, lil Najli Miġġani li qed timmanġjani, lil mama tiegħi li hija manager. Jinek najdila. Toġobni di, nselmula minn hawnhekk. Iva, u l-poplu Malti li jgħat warajja palissa. Li supportjak, bla dubju, jina nawguralek, aħna ħalli nibqgħu daqsxejn hawnhekk ħallu sibtek fidejra jien dal-waqt il-VIP House tal-modella kantantatriċi insomma ta' Jade Cini. Mor ġewwa l-Belt Valletta rranġaw id-dar tagħhom u dort ħafna f'din id-dar, ġifieri inħeġġitkom biex issegwuha.